Hello. Yes, hey. How may I help you? Oh. Oh, all right, thanks. Oh, here we are. Oh, all right. Hey, toss the talas at Jannanek. How may I help you? Jay tal-mobile. Ah, ċempilti għaw dal-għadu. Ma stajċ nċempil għax bla-mobile. Ma ċempilti ma nafx naqdiċ ta. Hanara, tene ċans. Isma, jek tita għandil karta. Ma bċalfej, Hanara, jukta znita nis. Karta għandek? Għasra muġu sammejtilek il-karta. Ah, ma tajjat mi għajin naħdemaw ta. Ġeplaw il-karta. ċaffa jeddaw. Resmek, please? Daniel. Kunjomok? Kirkop, mem kollox fuq il-karta, ta? No, flaw, kollox fuq il-karta, ma s-sebtu ma għarax li li. Imma kunrit neċċakjom jen għan klienti, għax ix namel. Kull min jgħad dejjem Daniel, bazon tewlu. Ma kemm il-Daniel jista' jiġi fl-istess ħin biex jieħu l-mobile Alla jbierek. Hello, Daniel jiena ġejt għall-mobile. Tara, għatlaċ jena, eh? Għaw Daniel ieħor, eh? Għandek raġun, ta? Dejjem ikollu raġun. Mela Daniel hi għati ċans biex naqdir Daniel ieħor, ta? Inti x'ismek, hej? Daniel jiena. Ma kemm il-loftrejna ġejjen Daniel sellu, majt. Inti l-ewwel wieħed? Jiena, jiena. Ma stennew, hej, kollha Daniels jistennew. Tax taqdi kom daqqa? Date of birth. 11 September 1983. Kemm għandek żmien? 39. Ma daqta 40. 39 imma l-sajn. Ejja, ma kemm bari daqta 40. 39 plus 1. Ħallih il-mobile. Għadlek il-mobile ta'. Ejja. Naf, namle soba joħad l-mobile. Ma s-sebtnu ma għarax lejli. Għassa mpattijielu. Għamurna raf il-xow, għalli fejdi.